This impressive monument, which we inaugurate today, commemorates thousands of men, women and children of Malta and other lands beyond the sea who died in the defense of these islands 50 years ago. Għaddew kważi 32 sena mill-inaugurazzjoni tal-monument tal-Qampina mir-Reġina Elisabetta II. Il-Qampina tfakkar fl-ilħnasik ta' aktar minn 7,000 persuna illi mietu direttament kawża tal-attakki mill-ajru fuq Malta tul perjodu ta' 3 snin fit-tieni gwerra dinjija. Din il-Qampina ilha siekta mill-2016 kawża ta' ħsara fl-istruttura li żomma merfuha mill-art u li tippermetti li tindaq. Heritage Malta għadha kemm bdiet xogħlijiet ta' restawr fuq il-monument tal-Qampina wara xhur li matulhom ġie studjata l-kundizzjoni tal-istruttura. Il-perit Kevin Abela, Senior Manager fl-Aġenzija, spjega li għal dan il-għan waħda mill-kolonni tneżżet mill-ġebel tal-qawwi li dawwara biex saru testijiet tal-ħadit u tal-konkos. Sibna riżultati sodisfaċenti fil-kondizzjoni tal-konkos. Kienet iktar ħaġa importanti, kważi iktar mill-kondizzjoni tal-ħadid. Iħsarat huma kaġun kombinat tal-ċaqli u l-movimenti li naturalment ħatamel il-Qampina li hija kbira. Ikkombinata mal-fatt li iċ-ċaqli li għamlet u l-konsenturi li għamlet ħallew allura l-ingress idħul ta' raxxu u ilma bil-baħar u dan aċċelera allura il-deteriorazzjoni tal-istruttura tal-konkos u anke tal-ħadid. Il-perit Abela żied jgħid li dan il-proċess ta' analiżi li sar bis-siem ta' esperti barranin witta triq biex tittieħed deċiżjoni dwar l-aħjar intervent tal-monument. Qal li kif jitlesta l-armar madwar il-monument se jiġi żarmat il-ġebel tal-qawwi madwar kull kolonna biex jibda r-restawr tal-istruttura li se tiġi msaħħa b'teknoloġija użata biex jissewwew binjiet li jkunu sofrew ħsarat minn terremoti. Sistema ta' faxex ta' ħadid galvanizzat u rinforzat li jiġi mirdum biex ngħidu hekk ġo kissja ta' mhux iktar minn 2 ċentimetri fil-wiċċ. Dan l-intervent qisu jirriplejsja l-funzjoni tal-ħadid oriġinali ta' ġo l-istruttura b'materjali iktar idonji milli dawk li kienu preżenti fil-post ovvjament u jintużaw fis-snin id-design. Mbagħad wara jerġa' jinkesa sistema ta' waterproofing appropjata għal dal-ambjent u eventwalment nerġgħu waħlu lura l-istruttura kollha kemmi il-cladding biex niftehmu tal-irħam tal-ġebla qawwija. Il-perit Kevin Abela qal li Heritage Malta tinsab f'kuntatt mal-manifattur tal-Qampina il-kumpanija John Taylor tal-Afbra fir-Renju Unit biex ir-restawr tal-istruttura ikun ikkumplementat b'interventi fuq il-partijiet u l-mekkaniżmu li ċaqla l-Qampina u bekk jerġa' jintlaħaq l-iskop aħħari tagħha li terġa' tindaq kif għamlet għal numru ta' snin kuljum f'nofsinhar u tagħti ġieħ lill-vittmi tal-aħħar gwerra. Heritage Malta qed tistima li l-proġett kollu se jiswija ma' 700,000 euro minn fondi nazzjonali u jkun qorob biex jitlesta lejn l-aħħar ta' din is-sena.